Skont il-kellima tal-oppozizjoni Jason Azzopardi u Beppe Fene Kadami, b'differenza ta' dak li kien isir taħt il-Partit Nazjonalista, l-erba lokotenenti kurunelli kienu promossi fiħdan il-Forzi Armati ta' Malta minħabba twemmin politiku taħħom. Dan u għattakijħor fuq l-istituzzjoni ta' pajizna għal il-Ministeru tal-Intern fist għarrija b'reazzjoni għal din il-konferenza tal aħbarijiet Dan l-attak u ta' kemm l-oppozizjoni għada timxi bil-politika tal-kuluri, komplitist l Il-proċes ta tal logotenenti Kurunelli sar skont il-Ligi, minn kaj għali ġejsin għad di għallin kisru regolamenti tal-Public Service Commission, kemm il-darba fil-jim li għaddew. Il-lum derbi ċar li l-kellima l-intern ma' kienx informat li l-armata ma' ta' taħt il-Public Service Commission, tant li l viċi kap nazjonalista' din -korrezzjoni. il korrezzjoni Il-regolamenti tal pac ma' il tal-PSC, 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 tal pac tal-PSC, ma' pac armata Il-Ministeru tal-Intern għal il-ħatra tal-Bord tal-Azla saret bl-istess mod bħal tlet snin ilu, meta l-Prim-Ministru ta' dak iż-żmien responsabli mill-Armata saħan sitra kien ħatar il-Konsulenti għaw Pol Miruzzi fuq dan il-Bord. Minkeja l-assassinju tal karattru li pruvaw jamlu l-kellima tal oppozizzjoni fil-konfront ta', fil ta dawn l-erba logotenenti kurunelli, il-Ministeru tal-Intern qal li dawn koll avvanzaw għal-maġġuri matul is-snin. Dan l-attak jgħajt il-Ministeru tal-Intern e għajem dubi dwar jekk dawn il persuni ma' mxewx iktar il-qoddim minħabba preġudizji li seta' kienem fl-amministrazzjoni preċedenti. Jason Azzoppar di provajati l-impressjoni li dawn l-erba logotenenti ma' kellom esperjenza ta' operazzjoniet militari li l-inmin Iżda l-Ministeru tal-Intern qal li fil-waqt li bħal-issem numru tal-menti u il-bord tal-inġustizji fl-armata dwar kif kienu jintazlu membri tal-armata l-operazzjoniet militari barra minn Malta, taħt meċċija nazjonalista nħatru uffiċjali brenko ħafna fl-armata minn kaj li min mandomx esperienzi simili. Kontrarju għall-allegazzjoniet tal-oppozizjoni, l-erba logotenenti kurunelli inataw security clearance l oppozizjoni turi maturità politika skont il-Ministeru tal-Intern meta tnissel dubi fis serviz sigrit, fil waqt li tejt li d-dikjarazzjoni ta' Simon Busuttil li juri fiduċa fis serviz sigrit, għadhom -um l-istess. L-opinjoni ti għawija dik li huwa taf u tarax ta' Kastilja. Mistoqsija jafx dwar il-proċess promozjoni ta' promozjonijiet taħt amministrazzjoni nazjonalista, Jason Azzoppardi għalli ma u iwieġeb għalix mandux l-informazzjoni. Il-Ministeru tal-Intern Tembi billi l-assassinju tal karatru li provata me l-Oppożizzjoni, fil-waqt li wiet li ser jiftaħ l-opportunitajiet għal kulħadd u mhux għal persuni tal-klikka.